Rapport internazzjonali qed jitfadawl fuq il-problema serja ta' iffullar fil-ħabs ta' Kordin. Dan hekk kif istqarrija mill-Kunsill tal-Ewropa issemma kif il-ħabs mhux attrezzat għall-ammont ta' priġunieri li preżentament qed jilqa' fih danu. Dan ir-rapport tefadawl fuq allegazzjonijiet ta' abbuż fuq dawk il qegħdin fil-faċilità korrettiva ta' Kordin fejn fost l-oħrajn ir-rapport isemmi l-bżonn ta' investigazzjonijiet rigward allegat swat u abbuż verbali fuq il-priġunieri. Iżda l-ikbar enfasi saret fuq il-fatt li l-ħabs għandu bżonn rinnovazzjoni għaliex apparti li hemm żoni fl-istess faċilità li għadhom fi stat kif kienu 20 ta' snin ilu, hemm ukoll problema ta' iffullar fl-istess ħabs. Dan ifisser li l-ħabs Malti ma jiflaħx għall-ammont ta' priġunieri li preżentament qed jiskontaw is-sentenza tagħhom. Bil-Ministru Byron Camilleri jgħid li t-tega elettronika taf tibda solvi din il-problema serja. Fuq l-iffullar, kif qed jissolva? Iltqajna l-Kumitat tal-Abbozzi f'kamra li mhijiex daqshekk il-bot minn hawn u approvajna l-ewwel darba electronic tagging illi fi żmien li ġej fil-ġimgħat li ġejjin ħadd tidħol u dik ukoll ħadd assisti. Intant fir-rapport tal-Kunsill Ewropew intefadawl fuq id-Division 6 b'mod partikolari s-sistema tal-kameras f'din id-division bil-Kunsill jirrekomanda li m'hemmx għalfejn li jkun hemm sorveljanza kostanti, speċjalment fiż-żoni tax-showers u toilets. Fir-rapport ġie elenkat ukoll kif is-sistema dixxiplinarja fil-faċilità korrettiva ta' Kordin trid riforma sħiħa għalkemm hemm elementi li wrew titjib. Ir-rapport huwa bbażat fuq is-sena 2023 u l-Gvern qed jgħid li sar titjib minn dak iż-żmien l-hawn. Il-Kunsill tal-Ewropa tkellem ukoll dwar iċ-ċentri ta' detenzjoni tal-immigranti mhux dokumentati li jaslu f'pajjiżna. Bir-rapport jgħid li ċ-ċentri jridu jkunu f'ambjent aktar sanu nadif. Dan apparti li skont ir-rapport l-immigranti għandhom ikollhom aktar aċċess għal spazji miftuħa u kif ukoll għal tagħlim ta' ċertu ħiliet.